Naħseb kulħadd xi darba jew oħra ara l-istorja ta' Zakkew, dak ir-raġel sajjar illi kif sema l-Ġesu ġej f'Ġeriko fost dik il-folla tant kbira, tela jiġri kemm felaħ għax ma setax jaraħ peress li kien qasir u tela ma siġra biex jara dan Ġesu minn kien li tant sema bih, li tant għamel affarijiet kbar, ġubijiet kbar u ma' Iżrael kollu u li tjara minnu. Kif tela fuq is-siġra, x'għamel Ġesu l-ewwel ħaġa? Qallu ġej Nikol għandek illum. Fost dik il-folla tant kbira, dik il-ġemma li kien hemm, raħ raġel żgħir fuq siġra qallu ġej Nikol għandek. Ovvjament il-lut kif saru jafu, għandak ser jiekol preġudizzju għand xi ħadd li kien jiġbor it-taxxa, kien jiġbor iktar milli suppost, kien meqjus bħala midneb għalihom. Imma Ġesu qalu ġej Nikol għandek. Aħna lesti kieku Ġesu jgħidilna ġej Nikol għandna niftħu qalbna lih, lesti illi fit-tron ta' qalbna impoġġu lil Ġesu. Kemm forsi drabi naħsbu li Ġesu mhux qed jarana, mhux qed forsi jismana, imma kif il Zakkew minn dak il-folla kollha, hekk ħajra lilna wkoll. Iva, dan il-moment fejn naqsmu dan il-ħobs, dan l-imbit flimkien, mistednin għal din l-ikla, iva, jien irrid li Ġesu jiġi jkun għandi. Għax jiena Ġesu huwa li salvani, Ġesu u dak li għamel għalija, u għandna lezzjoni sabaħa ħafna wkoll fiha din. Ftit ġranet oħra Ġesu kien ħajmut, kien ħajġi msallab. U għandna lezzjoni tajba, illi għaddej minn xi għaddej. Kull sitwazzjoni li ma nebda skuża biex nevanġelizzaw. Għax waħda mill-talima li għandna fiha din is-sitwazzjoni hi illi Ġesu f'dik il-folla x'għamel? Bħala tabib spiritwali ġi biex ifejjaq wieħed marid spiritwali. U l-istess għandna nagħmlu aħna. Ma niskuża illi għandna x'għandna f'ħajjitna m'għandniex insibu ċans biex il-kelma tal-Alla nxandruha f'kull sija u kull mument. Amen.